Il-Korp tal-Pulizija ta' Malta huwa meqjus bħala wieħed mill-eqdem korpi fl-Ewropa. Kien fit-12 ta' Lulju tal-1814 meta l-kontroll kollu tal-Pulizija Eżekuttiva kellha tibda tiġi sorveljata immedjatament mill-Ispettur Ġenerali tal-Pulizija, illum il-Kummissarju. Sabiex jitfakkar dan l-anniversarju s-Sibt filgħodu saret qudiesa pontifikali fil-Konkatedral ta' San Ġwan immexxija mill-Arċisqof Pawlu Cremona fil-preżenza tal-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca kif ukoll ta' membri ta' korpi differenti minn madwar l-Ewropa. Fl-omellija tiegħu l-Arċisqof Pawlu Cremona qal li l-membri tal-Korp tal-Pulizija għandhom ikunu ta' eżempju għaċ-ċittadin, dan hekk kif iċ-ċittadin ħares lejn il-Pulizija bħala nies eżemplari. L-Arċisqof faħħar ukoll lil dawk il-membri tal-Pulizija li ssugraw ħajjithom għas-servizz tal-oħrajn. Intant wara l-quddiesa saret parata bis-sem tal-banda tal-Pulizija fi Pjazza San George fejn il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca ppreżentat żewġ standardi ġodda lil korp tal-Pulizija li jissimbolizzaw it-tema tan-nazzjon u tal-istituzzjoni tal-ordni. Il-President Mary Louise Colero Preca sostniet ix-xewqa tagħha li l-korp tal-Pulizija żomm il-ġieħ ta' dawn iż-żewġ standardi kif ukoll komplit tgħid li din l-istituzzjoni twaqfet meta f'pajjiżna kienet qed issir l-ewwel riforma fil-ġustizzja. Intant bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-200 sena anniversarju mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija nieda profil fuq Twitter bl-ewwel tweet tkun Malta Police now on Twitter celebrating the 200th anniversary of the Malta Police Force.